Matthew Conagall għamel żball kbir. Li kien kontribwixxa fuq il-tomu. Għaz wieħed li għandu jitkellem dak. Kontribwixxa fuq il-tom, mhux jiġifieri. Mela il-karozza mhux ħallija barra. Ma nafx bis-serjetà inti mi qed li le, dina vera ser. Inti qed tgħid inti qed tgħid illi Matthew għax ħalla l-karozza barra. Ħasbal. Kif jieħu żball kulħadd. Ħasbal. Mhux qed tgħid li ħallija barra posta. Le mhux qed ngħidlek. Kellha li kien hemm xi pjan. Mhux qed ngħidlek. Jiġifieri inti qed tgħid li ħalla l-karozza barra għandu jassumi xi forma ta' responsabilità għal dak illi ġarallu. Mhux qed se nimxu dik id-direzzjoni. Nimxu dik id-direzzjoni, però dini problema ta' ċertu nies fis-soċjetà li inti tgħid li inti tgħid li Matthew Conagall li għadda minn dik it-trauma li tara l-ommok tmut. Mux zballam, li zballam li tu s-soċjetà, li zballam li tu l-gvern li inti tappoġġja, illi kien kompliċi. U da mux jgħat najdu, di għalitu l-inkjesta li teffat responsabilta diretta fuq l-istat li ma tax protezzjoni, mux protezzjoni għax aħna l-ġurnalisti, mux protezzjoni għanna bżon, il-gvern kellu l-obbligu li joħloq soċjetà fejn il-ġurnalist jagħmel l-investigazzjonijiet tiegħu neċessarji. U ma jinqatilx, qed ngħidu entità, mhux qed ngħidu jattakkaw fuq il-Facebook, qed ngħidu taħt il-gvern laburista. Naqbel miegħek perfettament fuq l-qed kollu. U l-mod kif qed titkellem inti jiddispjaċini bir-rispett kollu lejk, ikompli jiġġustifika u jagħti s-saħħa lil min irid ikun kompliċi f'dat tip ta' attakk. Jiena qed ngħid kulħadd jieħu żball. Illi Matthew Conagall għamel żball għax ħalla kulħadd jieħu żball, kulħadd għandu jikkompatixxi l-iżball ta' kulħadd. Kulħadd jieħu żball.